F'April ta' din is-sena l-isbilanċ fil-fond konsolidat naqas 130 miljun euro. Dan ifisser li naqas biktar minn nofs meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Fis-qarrija tal-Gvern b'reazzjoni għal dan it-tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kien spjegat li dan huwa l-inqas bilanċ irreġistrat f'dawn l-aħħar 15-il sena. Kien innotat ukoll li dħul tal-Gvern fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena żdied 168 miljun euro. Din iż-żieda ta' 19% hija dovuta l-aktar għal 111 miljun euro fondi addizzjonali mill-Unjoni Ewropea, riżultat tal-ħidma tal-Gvern biex jassorbi dawn il-fondi. Intant jirriżulta wkoll kif l-aħħar 10 xhur kien hemm tnaqqis ta' 120 miljun euro fid-dejn tal-Gvern. F'Ġunju tal-2014 id-dejn tal-Gvern kien ilaħħaq il-5 biljun u 500 miljun euro. Fil-waqt li f'April ta' din is-sena il-figura niżlet għal anqas minn 5 biljun u 400 miljun euro. Fis-qarrija tiegħu il-Gvern żied il-viżjoni tiegħu hija li d-dejn nazzjonali jitnaqqas mhux bl-awsterità imma bl-investiment pubbliku. Għalja din fit-triq it-tajba biex kif imbassar mill-Aġenziji ta' Kreditu sa l-aħħar ta' din il-leġislatura jkun imħallas lura d-dejn magħmul mill-amministrazzjoni preċedenti.